Eżis telespettaturi jiena Darren Marmaran nselmilkom u nilqakom għal programm ieħor 30 minuta. Irrid qabel xejn nirringrazzjakom tal-feedback sabiħ li qegħdin ittuna u tas-sostenn għaliex dana huwa pratikament il-ġist ta' dan il-programm li nwasslu lilkom politika attwali li tinteressa lilkom u dejjem nilqtu suġġett jew laqgħakom ma' mistiedna illi nibqa' ċert illi nolqtu issues illi literalment jinteressaw lilkom. Palissa kif tafu bdejna l-ġirja tista' tgħid tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u miegħi bi pjaċir nilqa' l-avukat Dr. Josiane Cutajar, nsellimlek u grazzi. Grazzi tal-istedina u nsellem ukoll il-telespettaturi tagħna li qed isegwuna. Josiane, inti ilek ftit fil-politika għaliex ukoll inti minority leader ukoll fil-Kunsilli Lokali. Pero x'dellek x'ħajrek biex inti toħroġ għal kandidat fisem il-Partit Laburista għall-MPs fl-elezzjonijiet li ġejjin? Kif qed tgħid tajjeb inti inni għal dawn l-aħħar 6 snin u nofs fix-xena politika għalkemm fuq livell lokali, grazzi wkoll għandna Durin li tawni l-fiduċja l-ewwel darba u li dak l-ewwel pass tiegħi fid-dinja politika u fil-kampanja elettorali bħalhom 7 snin ilu kont qed nikkampanja u nżur l-ewwel bibien u djar fil-żjarat man-nies fil-lokal ta' Nadur. Ikolli nammetti li instigani il-Prim Ministru il-deċiżjoni li nikkontesta minkejja li qiegħda ġa fil-politika u l-politika huwa nħares lejha bħala xi ħaġa li nimmilita fiha u xi ħaġa li jiena nista' nagħmel il-ġid biha u għalhekk il-politika nista' ngħid qiegħda ġo fija. Kien ukoll il-Prim Ministru li ħeġġiġni li nagħmel dal-pass mhux għax ma xtaqx nikkontesta l-elezzjoni bħal din, iżda elezzjoni bħal din hija elezzjoni fuq pajjiż sħiħ li tirrikjedi ħafna ħin, ħafna enerġija pożittiva minn dik m'aħniex neqsin għall-grazzja t'Alla. Iżda deċiżjoni li trid tagħmilha b'mod informati. Però naħseb inti wkoll ħanejtek isek twieled fil-politika, ġifieri jekk riċerkaj tajjeb inti dħalt fil-politika wkoll qabel gradwajt bħala avukat ukoll. Ġifieri ġejja minn x'imkien imma din il-ħajra xi familjari jew inti kont dejjem midħla tal-politika. Ejja ngħidlek il-ġenituri kienu jsegwu il-politika u l-Partit Laburista mill-qrib u kont insegwi magħhom. Però huwa semmaj il-ħajra u dak li nemmen fih li jiena rrid nagħmel il-bidla minn meta kont żgħira jiena dejjem sħaqt fl-importanza u emmint fl-importanza li inti mhux tikkritika iżda jekk qiegħda f'ambjent u x'inhu inti f'kumitat fis-skola, inti x'kumitat fil-lokal u x'aqda volontarja u fil-politika. Inti tista' ġib il-bidla u għanut li inti tikkritika biss jekk inti ma tagħmilx il-parti tiegħek. U hemmhekk dejjem kont voċifera f'dak is-sens. Preżentament qiegħda wkoll fin-nisa Laburisti u anke fid-distrett tal-Tawdex bħala President u anke nirrappreżenta l-Partit Laburista fil-Kungress tal-Awtoritajiet Lokali u Reġjonali fil-Kunsil tal-Ewropa fi Strasburgu. Kif qed tajjeb inti din hija elezzjoni mifruxa fuq pajjiż sħiħ, ġifieri għandek id-distretti kollha u inti ġejja minn Għawdex, naf ċertu koll qed tagħmel door to door, tiltaqa' man-nies qed ikollok daw il-laqat. Tara differenzi bejn Malta, bejn Għawdex, xi naħat forsi tal-pajjiż differenti? Ara, kull post għandu l-karatteristika tiegħu. U dak huwa s-sabiħ ukoll ta' din l-elezzjoni. Fil-waqt li hija elezzjoni estensiva ħafna u li tirrikjedi ħafna ħin u ħafna traġett minn naħa l-oħra. Però mill-aspett li oħra inti tintaqa' ma' karatteristiċi differenti, tmur postijiet differenti u tintaqa' ma' realtajiet differenti. Huma wkoll daw ir-realtajiet huma n-nies li jagħtuni l-enerġija fil-politika meta nintaqa' ma' dawk il-persuni li jagħmlulek kuraġġ, inkella tintaqa' ma' dawk il-persuni li għandhom ċerta bżonnijiet u li għadna rridu naslu fejn qed ninsemmu bżonnijiet uħut mill-bżonijiet li għandhom in-nies tagħna. Dawk iħeġġuni li biex ukoll nagħti semi fil-politika anke fuq livell għoli. U xi ħaġa oħra li aħna bdejna fil-bidu vera li kien il-Prim Ministru b'talba pubblika li ħeġġiġni nagħmel dal-pass, però xi ħaġa wkoll li raġuni validissima għalfejn jiena ma stajtx ngħid li għal dit-talba u għal din is-sejħa kienet ukoll li jiena bħala ċittadina Maltija nweġġa ħafna meta mmur barra mill-pajjiż u nisma' l-attakki fuq pajjiżna. U għaldaqstant ħassejt li dal-pass jiena bih nista' nofri servizz
li jekk il-poplu jogħġbu jagħtini fiduċja nkun nista' wkoll nirrappreżenta lil pajjiżi fora ola u anke nkun ta' tarka l-pajjiż tagħna. Bad punt u titkellem ħafna fuq għall-Partit Laburista l-ħsara kontinwa li qiegħda ssir fuq fora internazzjonali, speċjalment b'attakk politiku dirett fuq l-MPs tal-Partit Nazzjonalista. Min-naħa l-oħra mbagħad l-argument bil-kontra jkun li dawn din jagħmlu xogħolhom din jiddefendu l-interess ta' pajjiżna u allura din jikkritikaw fejn hemm bżonn anki jekk ma taqbilx mal-aġenda tal-gvern bħalissa. Kif tara diġet jagħmlu xogħolhom huwa kontra kif tara? Permetti li nirreferi għal aħħar argumenti li daw qed jagħmlu xogħolhom, ma naqbilx assolutament. Jiena naraħ jagħmel xogħlu favur il-pajjiż dak illi iqajjem issues fuq l-aġenda Ewropea li jaffettwaw direttament il-pajjiżna jekk għandna l-ixxu tal-immigrazzjoni u l-problemi li qed insofru għax m'hemmx biżżejjed burden sharing u hemmhekk fejn irridu nagħtu leħen il-pajjiżna u hemmhekk fejn irridu naraw li l-Unjoni Ewropea tassisti fejn hemm bżonn. Il-burden sharing għadna ma wasalniex għalih totalment. Minkejja li Simon Busuttil kif tħallna fl-Unjoni Ewropea u għedna li ħajkun hemm il-burden sharing. Ma wasalniex illum il-ġurnata, però grazzi għal Prim Ministru Joseph Muscat li nesperjenza wkoll il-ħidma tiegħu ta' kuljum fl-uffiċċju peress li jenni naħdem miegħu dawn l-aħħar 4 snin u nofs ukoll u nara d-dedikazzjoni u l-impenn favur il-pajjiż u s-soċjetà tagħna, grazzi għalih rajna żewġ ftehim anke riċenti wieħed minnhom illi fih rajna ftehim li jagħti vantaġġ il-pajjiżna minn aspett vantaġġ f'liema sens. L-immigrazzjoni regolari u l-problemi il-pajjiż tagħna dwar affettwat minnhom u fadlilna x'nagħmlu. Imma l-Prim Ministru laħaq ftehim illi fih l-Unjoni Ewropea anke aċċettat illi jeħem Malta wara illi kienet umana, Malta wara illi qed timxi mar-regoli internazzjonali mhuwiex ġust li titħalla weħeda u għalhekk iktar pajjiżi jridu jerfgħu l-biċċa tagħhom. Wasalna fadlilna. Imma huwa ftehim importanti, ftehim li nħarsu l-qoddim biex ikollna ngħid jiena iktar milli nibqgħu ftehim kull darba li tinqala kwistjoni, soluzzjoni iktar dejjema. U hemmhekk nixtieq nara l-Unjoni Ewropea taħdem iktar bisħieħ. Illi mhux nibqgħu nħallu f'idej pajjiżi żgħar bħal tagħna biex meta jinqalgħu da ċirkostanzi ikollna nidħlu aħna biex nagħmlu tajjeb għal nuqqas ta' ħaddieħor, iżda jkollna liġijiet sewwa illi jkunu applikabbli għal kulħadd, liġijiet b'soluzzjonijiet dejjema. Però f'suġġett iktar wiesa, ġifieri tal-immigranti ilha tinqala, wieħed irid jara aktar naħseb fil-fond ta' dan is-suġġett, mhux kemm tgħid għax l-immigranti huwa xi jiġu minn pajjiż ieħor, għaliex fl-istess waqt il-gvern f'ekonomija li literalment sejra tajjeb qiegħed jitlob ukoll biex barranin jiġu Malta, biex barranin jaħdmu ġewwa pajjiżna anke minħabba l-iżvilupp illi aħna ġodda l-pajjiż qegħdin għandna bħalissa u anke qegħdin nipproġettaw iktar fil-futur. Allura hemmhekk hemm l-għażla wkoll tal-liema nies għandhom jiġu ġifieri għandek min-naħa l-oħra qed nagħmlu wkoll ħanejtek hemm sejħa biex ċertu barranin jiġu jaħdmu Malta anki għax f'ċertu setturi bħal donnu l-Malti ma jridux jaħdmu fih. U mbagħad min-naħa l-oħra fejn għandek l-immigranti li qegħdin jiġu f'pajjiżna tgħidulhom le. Hija iva hija le fejn hu l-bilanċ. Irridu nagħmlu distinzjoni u hekk ukoll anke t-telespettaturi li qed isegwuna tajjeb illi nispjegaw għal min forsi ma jarafx biżejjed id-distinzjoni. Għandek dawk il-persuni, eżattament, għandek dawk il-persuni illi jaslu b'mod irregolari fil-pajjiż u normalment jaslu bid-dajes. Tajjeb, f'pajjiżna f'pajjiżi oħra jaslu jista' jkun anke bl-art, però fil-pajjiż tagħna jaslu bid-dajes. Imbagħad għandek ukoll illi dawk aħna għandna l-obbligi internazzjonali illi nagħtuhom protezzjoni fejn hekk titlob il-liġi internazzjonali. U jekk daw japplikaw għall-ażil u m'għandhomx dritt għall-ażil hemmhekk il-pajjiż jibgħathom lura. Huwa mekkaniżmu separat. Imbagħad għandek pajjiżi illi minnhom jiġu l-ħaddiema, persuni biex jaħdmu li jkunu qed ifittxu xogħol hawn Malta. Skużani. Daw il-persuni ukoll għandek distinzjoni għax għandek uħud li ġejjin minn pajjiżi li mhumiex membri tal-Unjoni Ewropea. U dawk iridu japplikaw għal-liċenzja biex jaħdmu hawn Malta u jekk tingħatalhom ikunu jistgħu jagħmlu dan.
U kollok ħaddiema oħra li ġejjin mill-Unjoni Ewropea u li għandhom ukoll id-dritt li jaħdmu hawn Malta skont ir-regoli Ewropej kif għandu dritt xi ħadd Malti li jmur jaħdem f'pajjiż Ewropew, membru stat tal-Unjoni Ewropea. Iva, ma nistgħux intellaw il-barrieri assolutament. L-ewwel nett apparti l-obbligi u dritt li ċ-ċittadini Ewropej gawdu, ukoll l-ekonomija għandha bżonn daw il-ħaddiema barranin f'ċerta waqsma. U għalhekk importanti li aħna meta nitkellmu naraw li nindirizzaw dak li verament jimporta n-nies u jiena nemmen illi n-nies fil-fond ta' qalbhom li jimportawhom huma li jkunu siguri, li jkunu rispettati mill-barranin li jiġu f'pajjiżna, li dawn il-barranin kemm jista' jkun jintegraw mal-kultura tagħna, kulħadd ikollu l-kulturi tiegħu, ma tajjeb li jkun hemm rispett sħiħ lejn il-kultura Maltija u Awċija u li wkoll naraw li jkun hemm integrazzjoni u sigurtà u għalhekk kien ukoll il-Gvern fl-aħħar budget li dal-kunċett ta' safe cities u żied anke l-forzi tal-ordni f'ċerta irħula fejn hemm il-problemi ta' sigurtà. Però jekk għandi niġġeneralizza ovvjament għax dana fid-dinja dejjem hemm it-tajjeb u dejjem hemm il-ħażin. Però il-kritika li iktar issir kontra dawn l-immigranti mhux neċessarjament għax huma suwed fl-opinjoni tiegħi, imma minħabba dak li semmejt inti li dawn it-tip ta' nies repetittivament anke tisma' fuq il-medja li kien hemm inċident u dejjem ikunu involuti huma, ħafna minnhom ikunu wkoll criminal offense, ġifiri daw pratikament tibża li tgħix magħhom dawn huma realtajiet, ġifieri naħseb it-telespettaturi jkunu mill-Marsa pereżempju fost oħrajn qegħdin jgħixu f'terrux minn daw it-tip ta' nies. Huwa mod allura mbagħad forsi hija soluzzjoni fejn u anki għandek moviment għaw Malta wkoll fejn jgħidu le intellaw il-barrieri tipo kif għamel jew irid jagħmel Salvini ġol Italja u talaq il-portijiet. Hija politika u Malta jew le? Malta għal darba oħra minkejja li Salvini qed jipprova jalaq il-portijiet fil-verità għandu l-obbligi internazzjonali. U ma jawgurax tajjeb għal pajjiż demokratiku bħal Malta li ma jonorax l-obbligi tiegħu. Li rridu naraw hija nkunu realistiċi. Għandna l-obbligi internazzjonali, għandna l-obbligi Ewropew u dawn irridu naraw ma noqogħdux inweblu n-nies mod ieħor. Imma min ma jonorhomx, mhux l-Unjoni Ewropea qed ukoll. Ġifieri jekk qed ngħidu l-istess li qed inti Alberdin Xejn, dak il-pajjiżi li mhumiex qed jagħmlu sejhom mhumiex qed jieħdu numru ta' immigranti. Dak mhux l-Unjoni Ewropea wkoll. Huma mistoqsijiet tan-nies daw aktar minn kollox ta' ġifieri. Raġuni li jistaqsu u nies li jgħixu f'areas problematiċi bħalma semmejt fil-Marsa għandhom raġun ukoll li jkunu kwetati anke minħabba li ġieli jinqalgħu xi inċidenti. In-nies ma nagħtihomx tort jiena, u ma nagħtihomx tort li jistaqsu jgħidu għalfejn l-Italja tagħmel hekk u Malta le. Imma fil-verità l-Italja xorta għandha l-obbligi fuqha. U inti il-komunità internazzjonali tkun qiegħda tħares lejk u eventwalment tista' wkoll tinforza fuqek fejn għandek l-obbligi. Għaldaqstant importanti li aħna nħarsu li jkun hemm is-sigurtà, inkomplu nissieltu li l-Unjoni Ewropea terfa' iktar għax hemmhekk għadna kif qed qabel għalkemm il-Prim Ministru tagħna rnexxielu jġib żewġ agreements tajbin għal dik iċ-ċirkustanza partikolari li konna fija u mhux talli ġab l-agreement talli apparti li ttieħdu lura dawk l-immigranti li ġew fuq dak il-bastiment riċenti anke ttieħdu wkoll l-immigranti li daħlu Malta qabel biex dan ipatti għal dak li għamlet Malta għax hekk għandu jkun. Min jimxi tajjeb m'għandux jiġi penalizzat, mhuwiex ġust illi għax ħadd ieħor ma jerfax tiġi penalizzata Malta jew issofri Malta. Malta tħares lejn l-umanità, imma kif dejjem jgħid il-Prim Ministru, irridu ħarsu wkoll l-interess nazzjonali u s-sigurtà tal-pajjiż u rridu nilħu bilanċ. U rridu nkomplu aħna inkomplu nissiltu mal-Unjoni Ewropea biex din terfa' iktar inti meta tkun faqda jew Unjoni. Suppost illi nkunu solidali flimkien. Fejnu l-ispirtu soċjali tal-Unjoni Ewropea? Fejnu l-ispirtu solidali tal-Unjoni Ewropea? Jingħid jiena jekk l-Unjoni Ewropea fallit fuq dal-aspett uman, fallit fuq dil-problema tal-immigrazzjoni u mhux se tipprovdi soluzzjoni dejjema, għaldaqstant l-an soċjali mhux qed jintlaħaq
U għal daqstant mhuwiex ġust għax l-Unjoni qiegħda hemm fit-tajjeb u l-ħażin. U jekk pajjiżi, anke pajjiżi żgħar bħal tagħna, għax minkejja ċ-ċokon tagħna aħna għandna vot daqs ħadd ieħor. Ma nistgħux ninjoraw dar realtajiet u l-Unjoni Ewropea għandha tbiddel ir-regolamenti ta' Dublin, għandha tbiddel il-policies tagħha biex naraw li jkun hemm selezzjoni effettiva f'dal każ. Ixju oħra li ħafna jisuwa bħala diskriminazzjoni wkoll hija d-delizzju tal-kaċċa u l-insib. Ġifieri hija ixju taħraq anke bħalissa, ġifieri nafu n-nassaba bħalissa il-korla li għandhom bħalissa għaliex ma jistawx jeżerċitaw il-delizzju tagħhom u dana kien propju ġej minħabba li Malta sieħbet fl-Unjoni Ewropea. Id-delizzji tagħna u t-tradizzjonijiet tagħna għandhom jiġu mħarsa. Issa, in-nassab u l-kaċċatur ħajgħidli, imma d-delizzju tiegħi mhux qed jiġi mħares. In-nassab bħalissa huwa ortat, għax id-delizzju li kien jipprattika b'mod sieħ qabel mhux qed jipprattika b'dak il-mod. Jiena illi ngħid huwa illi kulħadd bl-opinjoni tiegħu. Però jiena bħala ċittadina Maltija u Awċija, kif nara li pajjiżi oħra qed jitħarsu tradizzjonijiet u d-delizzji tagħhom. Jiena nixtieq nara u nixtieq naħdem biex dawk id-delizzji u tradizzjonijiet u mhix tal-kaċċa u l-insib u mhix delizzji u tradizzjonijiet oħra tal-pajjiż jitħarsu wkoll. Għax mhuwiex ġust li pajjiżi oħra jitħarsulhom id-delizzji u tagħna. Il-problema però ma nistax ma nsemmix hawnhekk illi meta il-Partit Nazzjonalista qed jinnegozja il-pakkett ta' dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, n-negozjar ma sarx mod tajjeb. U dan minkejja l-wedi ta' Simon Busuttil ta' Edifen Akadami l-kaċċaturi u n-nassaba daw il-wedi kienu wedi firħa, kienu wedi biex jattiraw il-vot tagħhom għadħul, però huwa ta' dispjaċir u tal-mistija illi il-kaċċatur u n-nassab intuża f'dak il-moment b'konvenjenza politika u mbagħad ma natax dak li kien imwiet. Ara pajjiżi oħra x'innegozjaw b'mod tajjeb u għax ħadmu b'mod għaqli. Id-delizzju tagħhom ġie preservat. Hawn Malta, il-Partit Laburista kif tela fil-Gvern reġa' fetaħ l-istaġun tal-insib. Imma kellna l-Kummissjoni Ewropea li kienet watchdog fuqna u kellna wkoll deċiżjoni kontrina mill-Qorti Ewropea. Fil-waqt illi aħna ma nistgħux ninjoraw dik id-deċiżjoni, dik id-deċiżjoni ma qaltilniex daqshekk insib għal kollox, imma poġġitilna wkoll weight fuqna. U l-Gvern bħalissa wkoll qiegħed jara kif u x'jista' jagħmel f'dal każ. Jiena dejjem ngħid illi meta jkollok negozjar fażol, meta kuntratt ma jiġux negozjat b'mod tajjeb, meta ftehim ma jiġix negozjat b'mod tajjeb, wara tipprova tbiddel imma inti hemm limit sakemm tista' tbiddel dak li intrabad bih. U dak li ġara f'dal każ. Ġifieri jiena mhux ħanajt lil kaċċatur u nassab isma' serraħ moħħok għal kollox għax jien ma rridx inkun dik il-persuna illi nimla ras dak li jkun li mhuwiex ġust għal konvenjenza politika kif għamel il-Partit Nazzjonalista fil-passat. Imma jiena lil kaċċatur nassab li nista' ngħidlu li jekk jien nkun eletta fil-Parlament Ewropew jekk il-poplu joġbu jagħtini l-fiduċja, jiena ser naħdem bil-limiti li hemm u bil-mod tiegħi, għax ovvjament jekk ikun hemm ċerta limiti imposti, jiena rrid naħdem magħhom, jiena ser naħdem biex il-delizzji tagħna u tradizzjonijiet huma x'inhuma jiena taw priorità wkoll. Fil-fatt bija ġej, però issa din ovvjament ngħidlek f'kampanja wkoll, jiġifieri l-elezzjoni waslet fil-qrib u jibdew dawn it-tip ta' wedi dak li jkun jixtieq u minn tolqtu direttament, però jkunu aktar forsi fil-konkret. U għettejt jekk inti tkun eletta, ħajkollok imma spazju ġifieri hija xi ħaġa li l-estadja allura ma jista' jsir xejn min-naħa l-oħra hija xi ħaġa nistgħu nirranġaw, hemm metodu li nistgħu il-kaċċa u l-insib jerġgħu jkunu kif kienu qabel fil-verità. Biex ikunu aktar konkreti għax ovvjament dak li jkun qed jistenna jgħidlek imma ħanerġa' noħroġ ħanibqgħu, fimt, jekk hija le rridu nkunu ċari man-nies ngħidulhom isma' dan il-ftehim sar, in-negozjati saru, m'hemmx tagħmel. U għanna nkunu naħseb bl-onesta mal-nies illi huma fid-delizzju tal-kaċċa u l-insib. Jekk minn naħa l-oħra hemm ċans, allura iva hemmhekk kien wedu illi tkun tista' twiegħed illi tajt se taħdem biex tagħmilha. Hemm mod, hemm spazju fejn nistgħu nġibu l-kaċċa u l-insib lura kif kienet qabel. Kif kienet qabel ngħid jiena diffiċli.
Għax il-negozjar ma sarx tajjeb mill-bidu. U llum il-ġurnata qegħdin f'Unjoni Ewropea illi tpoġġi ċerta restrizzjonijiet. Għal daqstant anki f'da delizzi rajna illi iddaħlu ċerta regolamenti u ċerta limiti. Però jiena nżomma dak illi wkoll qed jgħid il-Gvern u l-Partit Laburista fil-Gvern preżenti. Illi preżentament qiegħed jistudja d-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea u qiegħed jara x'jista' jsir fil-konfront. Il-Gvern għadu ma kkommettix mod jew ieħor, għax il-Gvern għandu sitwazzjoni qudiemu illi jrid jidħol fiha fid-dettall u jrid jara wkoll għat-termini anke tad-deċiżjoni li kien hemm x'wieħed jista' jagħmel u x'jista' jsir fil-konfront tal-insib. Però kif qed ngħid tajjeb, il-Gvern għadu qed jistudja dil possibilità. Issa jiena hija kwistjoni ta' prinċipju. Jista' jkollok persuni li jgħidulek isma' jiena mhux ser noqgħod naħdem favur tradizzjonijiet u delizzi Maltin u Għawċin, jew hemm xi tradizzjoni minnhom li jiena ma naqbilx magħha u dak kulħadd bl-opinjoni tiegħu. Però jiena li nista' ngħid huwa li bħala Maltija jiena favur id-delizzi u t-tradizzjonijiet. Issa jista' jkollna xi limiti imposti mill-Unjoni Ewropea u hemmhekk jekk hemm limitu għandek limitu sakemm tista' taħdem. Però da ma jfissirx li aħna naqtaw qalbna. Fejn hemm xi jista' jsir, hemm xi jista' jsir u naraw jekk hemm derogi x'jistgħu jiġu applikati, wieħed irid jistudjahom u jagħmilhom. Issa id-deroga mhux ser napplika jiena, ser japplika jekk ikun hemm ċans għalija il-Gvern. Tajjeb, però jiena bħala persuna, jiena bħala ġożien, jiena nemmen fit-tradizzjonijiet u d-delizzi. Hemm ukoll grupp ta' Maltin illi naħseb meta naraw il-mixja li mxejna bħala Malta fih dan l-Unjoni Ewropea tlaqna minn le u minn jgħid iva, issa b'xi mod għandna l-esperjenza tagħha, tħanna fiha, u għataw xorta grupp kbir ta' nies fl-opinjoni tiegħi illi forsi ma jħossux Ewropew. Ġifieri din il-kwistjoni ta' Unjoni Magħquda pajjiżi flimkien naħseb xorta hemm element fejn wieħed iħossu Malti, l-oħra iħossu Franċiż, l-oħra iħossu Ġermaniż, u allura forsi qed m'hemmx dak il-link illi fil-verità tagħmilna Ewropew. Waslet l-elezzjoni u għata nies li għalek jiena fil-elezzjoni tal-Parlament Ewropew jien ma nivvotax. Jista' jkun laburist, jista' jkun nazzjonalist, dejjem tradizzjoni dejjem ivvota, però ma jemminx fl-Unjoni Ewropea għaliex ma jħoss dak il-viċinanza ħanuża dik il-kelma bej Malta u l-Unjoni Ewropea u bħala ċittadin jħossu forsi solitarju waħdu fejn din l-istituzzjoni daqstant kbira. X'inhu l-messaġġ tiegħek lejn dawn in-nies? Jiena appell wieħed l-ewwel nett li il-vot huwa arma pożittiva. U jiena l-appell tiegħi lill-poplu huwa li l-vot jutilizzah u jutilizzah b'mod sew u jutilizzah lejn dawk il-persuni li verament jemmen li jistgħu jirrappreżentaw lilu u anke lill-pajjiż fl-Unjoni Ewropea. Issa, hija realtà li l-poplu nħossu xi ftit jew distakkat mill-Unjoni Ewropea. Kultant ukoll ngħid jiena għax ma nispjegawx ukoll biżżejjed kemm l-Unjoni Ewropea fil-verità taffettwa il-ħajja b'mod tanġibli tan-nies. Nuqqas tarfien qed tgħid. Eżatt. Jiena ngħid nuqqas tarfien ukoll għax anke jiena qabel ma kontx konxja biżżejjed, meta kont qed nistudja fil-kors tal-liġi u kellna l-kredit tal-European Union Law u tibda tinduna kemm diversi liġijiet, diversi standards li jidħlu ġejjin mill-Unjoni Ewropea, hemmhekk tibda tirrealizza l-impatt illi huwa iktar wiesa minn dak illi verament naħsbu. Aħna meta naħsbu dwar l-Unjoni Ewropea, naħsbu dwar l-immigrazzjoni li affettwatna, naħsbu dwar id-delizzi u tradizzjonijiet tagħna li ġew affettwati, u rajt nħarsu wkoll fondi Ewropej li jimpattawna mbagħad f'dak is-sens b'mod pożittiv, però hemm ħafna iktar minn fejn tidħol l-arja iktar nadifa u kontrolli fuq l-arja u fuq l-ambjent, ukoll għal standards fil-ikel illi nieklu nikkonsmaw fit-teknoloġija, ġifieri l-Unjoni Ewropea taffettwa b'mod konkret aktar milli naħsbu. Huwa issa sta għal rappreżentanti
illi jkunu eletti illi jġibu l-Unjoni Ewropea iktar viċini l-poplu wkoll, illi jispjegaw iktar il-ħidma li qed issir u jispjegaw kif il-poplu jista' jibbenefika iktar. Importanti però illi il-voti isiru, jiena minn hawn appella, jiena ħirġa fisem il-Partit Laburista, nappella lil telespettaturi biex Mejju li ġej imorru u jivvotaw il-kandidati kollha Laburisti. Jiena tewġana qalbi kif qed qabel meta nisma' l-attakki illi saru fuq Malta. Mhuwiex ġust illi nattakkaw b'dak il-mod. Jekk inti trid taħdem favur il-pajjiż, ħassemma l-problemi tal-pajjiż, ħattati direzzjoni kif l-Ewropa bħala Ewropa tista' tmur iktar il-qoddim, kif tista' issolvi iktar u tagħti iktar soluzzjonijiet. Iżda mhux li tattakka l-pajjiż b'mod inġustu qarrieqi. Nara l-ħat li għadha l-Prim Ministru waqt l-attività li kollu nartaħat spiega li huwa l-Partit Laburista bħala l-unika partit f'Malta li jista' jigverna. Min-naħa l-oħra l-Partit Laburista wkoll għadu jsostni li huwa l-underdog. Kif tara di? Ara nibda biex ngħid li il-Prim Ministru kien realistiku meta qal li hu il-Partit Laburista u l-unika partit li jista' jigverna. Mhux biex ikun arroganti, imma hija realtà. Il-Partit Nazzjonalista bħalissa nfarrak f'elf biċċa. Hemm diskwit intern, diskwit illi huwa sta l-Partit Nazzjonalista li jirranġa, però il-pajjiż irid il-persuni illi jgvernaw illi jkunu motivati, illi jkunu fokati fuq il-ġid tal-pajjiż u mhux fuq il-firda interna. Għaldaqstant, iva, illum il-ġurnata, il-Partit Laburista kiseb il-fiduċja tal-poplu mhux bla ħidma ta' xejn, iżda b'ħidma sfiqa illi dejjem għaddejja. Ħidma li ma ssirx lejlet elezzjoni biss, iżda matul leġislatura sħiħa. Ħidma illi taraf illi baqa' xi jsir. Taraf il-weġġat tan-nies, taraf illi fadal setturi li għadna rridu nindirizzaw. Għax ma nistawx aħna nkunu fil-politika, ma nistawx aħna nkunu aġġornati u ma nistawx ngawdu l-fiduċja tal-poplu jekk aħna ma nkunux kontinwament qrib in-nies nisemgħu il-weġġat tan-nies u dejjem nippruvaw nbidlu għall-aħjar. Dr. Josian, il-programm għadda tista' tgħid in-nofsija mala jittir, jiena nawguralek kull suċċess fl-elezzjonijiet li setu sehem fihom inti wkoll, ma lilkom telespettaturi ringrazzjakom talli kontu magħna u nagħmel appuntament ta' programmi oħor bħallum ġimgħa fl-istess ħin.